Deskritta minn bosta bħala mara umli u li ma tarax kuluri, mara ta' prinċipji sodi u erf kbir, erf li lesta taqsmu anke maż-żgħir. Għalkemm fil-kapitali ma kienx hemm folol numerużi, dawk li kienu preżenti fil-Belza biex jassistu għaċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra tal-President il-ġdid tar-Repubblika ta' Malta, laqgħu biħġarhom lil Spiteri de Bono li se sservi f'din il-karika għal 5 snin li ġejjin. U fi Pjazza San George Net News tkellem ma' diversi persuni li ħadmu mill-qrib mal-President il-ġdid Miriam Spiteri de Bono. Tallimt ħafna minn għandha mhux biss fil-qasam legali notarili, imma anke fuq suġġetti bħal storja legali, storja politika. Is-sens ta' korrettezza u etika tagħha qatt ma jonqos u jiena ninsab fiċ-ċert li ħadd estendih mill-professjoni legali notarili tagħha li tipprattika għal dawn l-aħħar 40 sena fuqhom m'għandix dubju lejn il-presidenza tar-Repubblika tagħna. Llum hija importanti ħafna kemm għax hija l-ewwel President maħtura b'2 terzi tal-Kamra tar-Rappreżentanti u juri qbil unanimu miż-żewġ naħat, miż-żewġ gruppi partiti kbar f'pajjiżna u naħseb li awgura tajjeb lill-poplu. Għamilt xi żmien nipprattika magħha jiena kien wieħed mill-isbaħ żmien għax ovvjament kienet il-bidu tal-karriera tiegħi. Onorata wkoll li naħdimt magħha fil-qrib kif ukoll onorata li hija nutar bħala professjoni u hija l-ewwel mara li hija awċija bħala President. Sejjer ħelwin ta' kuljum għax hija għandha karattru vera ħelu u vera kif ħanaqbad infehmek iżżomm saqajja mal-art bħala mara. Ma naqsux ukoll il-kummenti sbieħ li għaddew sħaba li saru jafuha kemm il-professjoni notarili kif ukoll mill-esperjenzi li kellha fil-ħajja pubblika għaliex Spiteri de Bono dejjem ħadmet u rat li tkun viċin in-nies. Mara dħulija, mara ta' prinċipju u ta' fejn inti magħha. U l-kulħadd taqdi, m'hemmx blum u aħmar, il-kulħadd taqdi. Vera miskina għandha żmien taħdem iktar naħseb minn presidenti ta' qabel għax il-ħajja tal-lum hija differenti. Tifhimha mara għall-mara tal-familja. Kuraġġ il-mara li se taħdem għall-pajjiż. Għandna bżonn ħafna tibdil mentalità mhux tal-President biss bħala pajjiż jiġifieri. U nittama li jkun hemm xi ċaqliq very much needed. Miriam Spiteri de Bono ġifri persuna li tan-nies u jirretta fix-xogħol tagħha u għalija kien ħaqqa li tieħu il-presidenza u taħdem maż-żgħir u taħila biex tmexxi l-Malta. Ta' klassi kbira u naħseb m'għandix dubju li nimxu tajjeb 100% biha. Desiree Grek, Net News.